L-eks Prim Ministru eks mexxej Laburista Alfred Sant, illum membru parlamentari Ewropew, faħħar il-proposta tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li l-ġimgħa li għaddiet appellat lill-Gvern biex isejjaħ emerġenza tal-bidla fil-klima. U ddikjara din il-pożizzjoni post fuq Facebook fejn kompla li rapport li ħarġu l-esperti tal-Assembleja Parlamentari tal-Mediterran u allarmanti. Dan wara li huma stqarrew li fiż-żona tagħna it-tibdil fil-klima li qed iwassal għal aktar sħana u d-doppju ta' dak li għaddej f'pajjiżi oħra. L-istqarrija tal-eks mexxej Laburista issegwi dawk maħruġa fil-jiem li għaddew minn Nature Trust Malta u BirdLife Malta li separatament laqgħu b'sodisfazzjon il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Fil-fatt, iż-żewġ għaqdiet appellaw lil membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra biex jappoġġjaw din il-mozzjoni, hekk kif issa wasal iż-żmien li naġixxu għal uliedna. Fil-mozzjoni tiegħu l-Partit Nazzjonalista qed jappella biex l-ambjent ma jkunx traskurat għax inkella nkunu qed inkissru l-futur ta' uliedna stess. L-Oppożizzjoni qed ittenni li l-ambjent għandu jkun ċentrali għal politika tal-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-Kumitat Nazzjonali għall-Emerġenza tat-Tibdil fil-Klima għandu jżomm kuntatt ma' esperti u s-soċjetà ċivili fil-waqt li jipproponi inizjattivi ħalli Malta tiġġieled it-tibdil fil-klima. Il-pożizzjoni ta' Alfred Sant kienet segwita wkoll minn ta' persuni qrib l-eks mexxej Laburista li qalu li idea tajba għandha tiġi mfaħra, tiġi minn fejn tiġi. Dan minflok mal-ewwel tkun redikolata u ftit xhur wara l-Partit Laburista jagħmilha tiegħu kif qal wieħed minn dawk li kummentaw. Il-Partit Nazzjonalista ħadan il-pass għax jemmen f'soċjetà li tiżviluppa b'mod sħiħ u pjanat, kif ukoll li l-ekonomija u l-ambjent għandhom jimxu id fit minflok ma waħda tavvanza għaskapitu tal-oħra kif qed jiġri llum.